Fl-2023 it-taqsima kontra r-reati finanzjarji l-FIU innotat żieda ta' 5% f'rapporti dwar transazzjonijiet suspettużi. Dan joħroġ mir-rapport annwali tal-istess entità s-sena l-oħra e kif kollox iddaħlu għandha 9,157 rapport meta mqabbel ma' 8,740 rapport fl-2022. Joħroġ ukoll kif is-settur tal-gaming b'mod remot jibqa' l-aktar settur li minnu joħorġu tali rapporti. Minn barra hekk kollox fl-2023 saru 138 intervent ta' supervizjoni waqt li fl-2024 diġà saru 146 intervent. Il-maġġoranza tagħhom huma interventi tematiċi fil-waqt li numru sostanzjali minnhom huma interventi li għandhom mira speċifika. Dwar dan u aktar One News tkellem mad-direttur tal-FIU Alfred Zammit. Għamilna ħafna xogħol anki biex inkomplu narfu lill-entità Malta kif għandhom jimplementaw il-kontrolli tagħhom. Fil-fatt is-sena li għaddiet ipparteċipajna fiktar minn 60 event ta' Malta fejn morna nagħtu training u wkoll ippubblikajna iktar minn 9 dokument fuq il-website tagħna biex dejjem inkomplu nassistu l-entità ta' Malta biex jifhmu kif għandhom jimplementaw il-kontrolli tagħhom. In-numru ta' rapporti dwar transazzjonijiet ta' flus kontanti ta' 10,000 euro jew aktar ukoll komplew jiżdiedu. Dan hekk kif fl-2023 ir-rapporti telgħu għal 86 meta mqabbel ma' 30 fl-2022. Il-maġġoranza tar-rapporti ġifieri 45% kellhom x'jaqsmu mal-bejħ ta' vetturi fil-waqt li 29% kellhom x'jaqsmu ma' bejħ ta' proprjetà. Sa dan it-tant staqsejna wkoll il-Zammit dwar il-kwistjoni fil-Qorti Kostituzzjonali brabta mal-multi amministrattivi li toħroġ l-FIU e kif dawn għal-numru ta' drabi issa ġew deskritti bħala multi li jmorru kontra l-istess Kostituzzjoni. Zammit spjega li l-FIU bħalissa tistenna sentenza mill-Qorti Kostituzzjonali li mistennija tingħata f'Novembru li ġej, madankollu xorta mhux qed jaqaf hawnhekk. Għamilna riċerka tagħna biex naraw pajjiżi oħra x'qegħdin jagħmlu biex fl-aħħar mill-aħħar naħdmu flimkien biex jekk għandna bżonn nagħmlu nbidlu xi ħaġa Malta, nbidlu xi ħaġa Malta. Fl-istess ħin l-FIU anke qed tikkollabora ma' bord apposta li ġie mwaqqaf biex issir anke riċerka fuq livell nazzjonali fuq dawn il-sentenzi li għandna fil-qorti bħalissa.